Ismael Muscat ta' 32 sena mill-Gżira iżda li jgħix fiċ-Ċina tilef ħajtu traġikament f'inċident ta' traffiku fiċ-Ċina stess. Min stħarriġ li jagħmel One News jirriżulta li Muscat miet wara li jittajjar minn karozza waqt li kien qed isuq ir-rota. L-inċident seħħ it-tlieta x'aktarx fil-belt ta' Hefei fil-provinċja ta' Anhui illi tinsab fil-lvant taċ-Ċina. Nifhmu illi Muscat huwa miżżewweġ Ċiniża u mar jgħix iċ-Ċina f'Jannar tal-2007. Huwa għamel 6 xhur jgħix f'Ningbo City fil-provinċja ta' Zhejiang. Imbagħad għamel kważi 5 snin jgħallem il-Business Administration fil-belt ta' Changzhou u l-aħħar sena kienet jgħix f'Hefei u jaħdem bħala lecturer. Ismael Muscat huwa iggradwat mill-Università ta' Malta fil-Business Administration. Mill-paġna ta' Facebook tiegħu Ismael Muscat jidher li huwa wkoll ċiklist professjonali fejn ħasem f'diversi tlielaq l-iktar fiċ-Ċina. Kienu diversi ħbieb u qraba tiegħu li fuq il-Facebook kitbu messaġġi ta' kondoljanzi fejn esprimew in-niket tagħhom għal dak illi ġara. Huwa kien deskritt bħala persuna ta' qalbu tajba. Nifhmu illi l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Malti qed isegwi mill-viċin dak illi ġara u jinsab f'kuntatt mal-qraba ta' Ismael Muscat.